church trails. Explore Malta's rich religious heritage and discover the art and culture that shape the Maltese faith. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Inħejju ruħna kif jixraq għal dan is-sagrifiċċju Ewkaristiku billi narfu ħtijietna u nitolbu il-maħfra t'Alla. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dbibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi, bil-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, l-Anġlu bil-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Anqal mulej is-seta tiegħek u b'qawwa kbira għatina l-għajnuna biex il-laqgħa tagħna miegħek infixkla bid-dnubietna titħaffef bil-grazzja u l-maħfra tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Dakinhar jitkanta dan l-innu fl-art ta' Ġuda. Għandna belt qawwija, bnilna swar u ħitan għal ħelsien tagħna. Iftħu l-bibien biex jidħol il-poplu ġust li jżomm is-sewwa. Il-fema tiegħu sħiħa fik, int saħħaħlu s-sliem għax fik it-tama. Ittamaw fil-mulej għal dejjem, għax il-mulej u il-blata ta' dejjem. Lil min kien floli niżlu, il-belt imkabbra niżżilha. Waqqaħħa l-isfel fi trab xeħita, taħt is-saqajn tirtifes, saqajn il-fqir, irfis tal-imsejknin. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħajr lill-Alla. Imbirek minn ġej fissem il-mulej flimkien, imbirek minn ġej fissem il-mulej. Faħru l-mulej għalixu tajjeb, għax għal dejjem it-tiba tiegħu. Aħjar tistken fil-mulej milli tittama fil-bnedmin. Aħjar tistken fil-mulej milli tittama fil-gbarat flimkien, imbirek minn ġej fissem il-mulej. Iftħuli il-bibien tal-ġustizzja, ħanidħol minnhom u r-rott ħajr lill-mulej. Dan hu bieb il-mulej, il-ġusti jidħlu minnu. Niżik ħajr tal-li weġibtni u kont għalija s-salvazzjoni tiegħi flimkien imbirek minn ġej fissem il-mulej. Ejja nitolbok mulej salvana, ejja nitolbok mulej għatina r-risq. Imbirek minn ġej fissem il-mulej, imberkukom minn dar il-mulej, Jahweh u Alla
u id-dawl tagħna flimkien imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Fittxu l-mulej sakemm tistgħu issibuh, sejħulu sakemm hu fil-qrib. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: mhux kull min jgħidli mulej, mulej jidħol fis-saltna tas-smewiet, iżda min jagħmel ir-rieda ta' missieri li hu fis-smewiet. Għalhekk kull min jisma' dan kliemi u jagħmel li qiegħed ngħid, isir jixbaħ lil bniedem għaqli li bena daru fuq il-blat. Niżlet ix-xita, ġew il-widien, għamu l-irwiefen u ħabtu fuq dik id-dar. Iżda ma ġġarfitx għax kellha s-sisin tagħha fuq il-blat. Imma kull min jisma' dan kliemi u ma jagħmilx li qiegħed ngħid jien, isir jixbaħ lil bniedem iblaħ li bena daru fuq ir-ramel. Niżlet ix-xita, ġew il-widien, għamu l-irwiefen u ħabtu fuq dik id-dar u ġġarfet, u kbira kienet il-qerda tagħha. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Bit-talim tal-Evanġelju nitnatfu minn din bietna. Kont qed nitkellem ma' tfajla li għandha qrib l-40 sena. U qalt li jiena kont immur qudies, imma ma bqajtx immur. Għax indunajt li ħafna minn dawk li jmorru l-qudies u jisimgħu il-kelma t'Alla jibqgħu l-istess, ma jinbidlux. Alla volja jkunu semgħu il-kelma t'Alla, ma jinbidlux. Allura jingħad għalfejn immur il-qudies. Għax il-qudies ma tantx qed tiswa għal ħafna insara. Ovvjament din ma titijiex raġuni lil din it-tfajla li ma tmurx qudies. Imma dak li qalet, l-osservazzjoni li għamlet, tista' tirrifletti l-verità, jista' jkun qed jiġri hekk. Għaliex jekk immur il-qudies u ma nagħmilx dak li nisma' fil-kelma t'Alla, b'tali mod li l-kelma t'Alla tibdilni u tagħmilni nisrani aħjar aktar ma jgħaddi żmien, inkun bħalma qal il-Vanġelu tal-lum, bħalma qal Ġesu, inkun wieħed minn dawk li ngħidlu mulej, mulej. Ngħidilu mulej, mulej, għax immur il-qudies. Imma mbagħad ma nagħmilx ir-rieda ta' missieri li hu fis-smewiet. Għax ir-rieda ta' missieri li hu fis-smewiet huwa li nisma' il-Ġesu Kristu u nagħmel dak li qed jgħidli. Fil-fatt meta darba marru ommu ħutu ifittxuh, Ġesu qal: min hi ommi? Min huma ħuti? Ommi u ħuti huma dawk li jisimgħu il-kelma t'Alla u jagħmluha. Allura il-Vanġelu tal-lum qed jistedinna
biex naraw x'effett qed tħalli fina il-kelma tal-Alla. Ħafna minnkom li qegħdin issegwu din il-qudiesa, issegwu mhux din il-qudiesa biss, imma anke qudies ieħor li jsir fuq il-mezzi tax-xandir. Għaliex jgħidulna n-nies li għandna din l-opportunità li nisimgħu il-qudies mid-dar, jien nisma' iktar minn waħda. Ta' min ifakkar illi l-qudies fuq it-television prinċipalment huma l dawk li ma jistgħux jiġu l-Knisja. Għax hekk tista' tiġi l-Knisja ħjar tiġi l-Knisja. Imma aħna li qed nisimgħu il-qudies kuljum u ġieli aktar minn waħda, noqogħdu attenti għall-kelma tal-Alla. Ejjew naħsbu, inħarsu ftit lura u ngħidu, isma' jien imbdilt frott il-kelma tal-Alla, jew bqajt l-istess. Għax hekk bqajt l-istess, inkun qed ngħid lil Ġesu mulej jiena nemmen fik, tantu hekk li nisma' l-qudies, imma ma nkunx qed nagħmel ir-rida tal-Missier. U nkun bħal dak tat-tixbieħa li ġab Kristu, li d-dar tiegħi, id-dar nisranija tiegħi, mhux qed nibniha fuq il-blat biex meta jiġi l-kuntrarju jiena inżomm sħiħ, inżomm sod u ma nitlifx il-fidi, imma nkun qed nibniha fuq ir-rabel u jiġi l-kuntrarju u nitlef il-fidi. Kemm iltqajt ma' nies jiena jemmnu u ġratilhom xi ħaġa gravi fil-ħajja gravi. Imitulhom xi ħadd tażiż fil-familja u speċjalment imut żgħir u jitilfu l-fidi. Dawk għax il-fidi tagħhom ma tkunx mibnija fuq il-blat imma fuq ir-ramel. Għax jgħidu mulej imorru l-qudies imma ma jisimgħux u jagħmlu dak li tajt il-kelma tal-Alla. Ejjew nirriflettu. Pereżempju, jekk nisma' l-kelma tal-Alla jien, ma nkunx ħafif biex nirrabja. Ir-rabja hija emozzjoni naturali illi meta nara l-kuntrarju tiġi fuqi ir-rabja. Imma jekk nisma' l-kelma tal-Alla jien, ma nkunx ħafif biex nirrabja u ngħid ħanalaq ħalqi, ħanżomm il-kwiet, għax bir-rabja inkun qed nitlef il-paċi tiegħi u l-paċi ta' ħaddieħor. Jekk nisma' l-kelma tal-Alla jien, ma niġġudikax lill-oħrajn, dak għamel hekk xaru każa, ma niġġudikax u ma nqassas fuq l-oħrajn, speċjalment fuq il-ħażin li jagħmlu l-oħrajn li jista' jkun minnu jista' ma jkunx minnu għax jien nkun qed niġġudika. Jekk nisma' l-kelma tal-Alla jien, ma rroġ deni b'deni, ma nivvendikax ruħi, ma mpattijiex, imma naħfer. Mhux faċli taħfer, imma min jisma' l-kelma tal-Alla jaħfer. Jekk nisma' l-kelma tal-Alla jien, infittex li nkun ġeneruż u ma naħsibx fl-interessi tiegħi biss, imma naħseb fl-interessi ta' ħaddieħor, anzi inġib l-interessi ta' ħaddieħor qabel il-ġid tiegħi u l-interessi tiegħi. U nipprova inferraħ ħafna nies, speċjalment fil-jiem tal-miliet. Mela jew nirriflettu naraw x'effett tħalli fina il-kelma tal-Alla li nisimgħu kuljum, naraw hekk hux qed tibdilna, ħalli ma nkunux qed ngħidu mulej biss, imma nagħmlu r-rida tal-Alla. U d-dar nisranija tagħna nkunu qed nibnuha mhux fuq ir-ramel imma fuq il-blat. Il-mulej Ġesu ġej biex jolli lill-fqajrin
li jagħmlu r-rieda tal-missier. Nitolbu biex aħna nilqgħu bil-ħlewwa il-bxarat tajba u nibnu ħajjitna fuq il-blata soda tal-kelma talla. Aħna u ngħidu, ejja mulej u ibqa' magħna. Ejja mulej u ibqa' magħna. Għal-poplu tiegħek biex jilqa' l-kelma ta' Kristu ibnek u jagħti xhieda liha bl-emejjel tiegħu nitolbu. Ejja mulej u ibqa' magħna. Għal-mexxejja politiċi biex jifhmu li huma m'għandhomx jaħkmu bil-qawwa imma għandhom ikunu ta' servizz għaċ-ċittadini. Ejja mulej u ibqa' magħna. Għal min qiegħed il-fiduċja tiegħu fil-ġid tad-dinja u għal qalbu għal ħutu fil-bżonn nitolbu. Ejja mulej u ibqa' magħna. Għalina biex it-talb tagħna jkun jikkonsisti fil-li nagħmlu rida tiegħek u mhux il-kapriċċi tagħna nitolbu. Ejja mulej u ibqa' magħna. Mulej, għallimna ngħixu f'din id-dinja bil-ġustizzja u t-tieba. Fil-waqt li nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħek fil-glorja. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti li qegħdin nagħmlulek mill-ġid li inti nnifsek tajtna. Għamel li l-qima li nagħtuk bihom fuq l-ard tħejjina l-frott tal-fidwa li inti tagħtina fis-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li jintħejjejt minn qabel u fetħilna t-triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darb'oħra fis-sebħ tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-der il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennewh bit-tama għax inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu minn qalbna. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem
u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati, ħa l-ħobż, ratt il-ħajr, qasam, ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratt il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr li jogħġbok tilqana hawn quddiemek u li naqduk fis-servizz saċerdotali. Miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li inna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles u l-Isqof Joseph li jgħinu u mas-saċerdoti tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna ħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżbeħ l-isna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna li nkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, intet lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, nagħtikom il-paċi tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jintrit fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu
ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewtija kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu, intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ma ninfiret minnek. Dan hu l-ħaruf talla, Ġesu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin aħna li mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għamel mulej li l-misteri li għalihom inġbarna ikunu ta' ġid għalina. Għallimna bihom inħobbu l-ħwejjeġ tas-sema u li fil-mixja tagħna fost dak kollu li jgħaddi minn din id-dinja stess nintrabtu ma' dak li jibqa' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-Qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Nixtiequ nafżawkom li bħalissa l-Arċidjoċesi ta' Malta qed tbieħ id-djarju għas-sena d-dieħla kif ukoll notebook li jista' jintuża minn sena l-oħra. Biex tixtri l-kopja tiegħek żur knisja.mt/djarju jew ċempel 2590 6208 mit-2 sal-ġimgħa bejn it-8 ta' filgħodu u l-5 ta' wara nofsinhar.
Fondazzjoni SEP hija fondazzjoni fih dan il-Knisja Maltija li toffri servizzi kemm ta' prevenzjoni u kura fil-komunità lill-familji, servizzi residenzjali għat-tfal, servizz ta' residenza għan-nisa li jkunu qegħdin ħirġin minn sitwazzjonijiet ta' violenza flimkien ma' tfal tagħhom u anke servizz ta' aftercare biex imbagħad ngħinuhom kemm lin-nisa u kemm it-tfal jiġu reintegrati fis-soċjetà. Nedejna il-brand ta' Fondazzjoni SEP, brand ġdida illi turi image ġdid però bl-istess passjoni u mħabba lejn is-servizzi tagħna. Ħassejna il-bżonn illi permezz ta' dan l-image il-ġdid nwaslu verament lin-nies illi huma viċin tagħna u dawk li se jarawna il-valuri tagħna. Illum stani napprezzaw ix-xogħol imprezzabbli li tagħmel Fondazzjoni SEP u fil-waqt li qegħdin fuq l-adba tal-ġublew tat-tama. Inħoss li rebranding u x-xogħol li qed jagħmlu u li joħolm li jagħmlu fiż-żmien li ġej Fondazzjoni SEP qed jagħti tama, qed jagħti sinjal konkret ta' tama lil tant persuni li se jkollhom bżonn jew qed ikollhom bżonn jużaw is-servizzi tagħhom. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna, eħlesejna wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma, urina li inti jomna. Għalik smat talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu, aħfrinna dnubietna ħlisna mill-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha wejn il-dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nimmeditaw il-misteri tad-dawl, l-ewwel, Sidna Ġesu Kristu tgħammed fi xmara Ġordan. Issirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek bi kulli trid int kif is-sema jekda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħrisna mid-denija. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna. Għalik smat talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna, iħrisna mill-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha wejn il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru,
Sidna Ġesu Kristu wera ruħu fit-tiġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-sema jekk da fl-ard. خبزنا ta' kuljum agħtina llum aħfir lna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien berk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien berk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien berk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien berk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien berk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien berk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt Sliem tagħna. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien berk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien berk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien berk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt Sliem tagħna. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien berk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma t-talb tagħna, Ġesu twilet għalina rid ikun ibnek bħalna. U Ġesu aħfrinna dnubietna, ħlisna mill-inferħ u l-ġenna l-erweħ kollha u għejn il-dawk li l-aktar jeħtieġu u l-ħnina tiegħek. It-tielet misteru, Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna talla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-sema jekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfir lna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien berk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien berk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt Sliem tagħna. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien berk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien berk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt Sliem tagħna. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien berk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien berk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt Sliem tagħna. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien berk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien berk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt Sliem tagħna. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien berk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt Sliem tagħna. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien berk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti jomna li kisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina tikun bniedem bħalna. U Ġesu aħfrinna dnubietna ħlisna mill-inferħ
u l-ġenna l-irwieħ kollha u lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba' misteru. Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-apposti fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid kif fis-sema jikda fl-ard. ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitibbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitibbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitibbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitibbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitibbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitibbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitibbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitibbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitibbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitibbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Kif Santu. kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna li kisma t-talb tagħna Ġesu li twelet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-nubietna ħlisna mill-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha wejn il-dawk li l-aktar jeħtieġu l-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru, Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, is-sagrament tas-sagrifiċċju tal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jikda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni Sliem Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitibbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitibbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitibbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitibbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitibbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitibbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitibbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitibbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitibbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Kif Santu. kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marja Santissima, urina l-inti jomna li kisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna ħrisna mill-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha wejn il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slim għalik Sultana, tal-ħniena, ħajja ħlewwa u ta' matana, slim għalik. Lilek inajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfu fedan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwa lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, u pija, u ħelwa, u Verġni Marija. Għal-fema tal-Papa, missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħrisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien per kinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Kif Santu. kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawn ta' dejjem jiddililhom. jistrieħu fil-paċi. Ammen. Mulej ħniena, Mulej ħniena. Kristu ħniena, Kristu ħniena. mulej ħniena, Mulej ħniena. Kristu smana, Kristu ismana. Kristu l-qatt tal-btana, Kristu il-qattal Missier btana. Eternalla, Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja, Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla, Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed, Ħenna lina. imqazza Marija, Itlob għalina. imqazza Alla, Itlob għalina. imqazza xebba ta' xbejbiet, Itlob għalina. Om ta' Kristu, Itlob għalina. Om il-Knisja, Itlob għalina. Om tal-ħniena, Itlob għalina. Om tal-grazzja talla, Itlob għalina. Om muxebba, Itlob għalina. Om mittama, Itlob għalina. Om li żjed safja, Itlob għalina. Om li żjed nadifa, Itlob għalina. Om bla teba, Itlob għalina. Om li sistħoq l-imħabba, Itlob għalina. Om tal-aġeb, Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb, Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna, Itlob għalina. Om ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollu kaqal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħniena, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta malla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispiritu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka tal-aqda, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. kien tal-mitimbin, Itlob għalina. faraġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisna mingħajr l-ewwel ħteba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tar-rużarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħen għalina. Itlob għalina għaddisom Alla, Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. għatililna għaddejja tiegħek mulej, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-dimonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost il-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja
għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Litanija tal-Qaddisi. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Pawl Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazju Falzoni, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek għall-Birom Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċissjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġini Uom, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.